ftit wara t-tokki ta' nofsinar tal-ħat wara t-talba tal-Angelus, il-Papa Franġisku ħabbar li l-isqof emeritu ta' għawdex Monsignor Mario Grek se jkun krejat kardinal. Il-Monsignor Grek u t-na xoħra se jnħattru din il-kariga kruċjali waqt il-konċistorju fit 28 ta' novembru li ġej. 28 novembri, għala vigilja della prima domenika di avvento, terro un concistoro per la nomina Di 13 nuovi cardinali. Ecco i nomi dei nuovi cardinali. Monsignor Mario Grech. Monsignor Grek għandu 62 sena u saris ofta u fjannar tal-2006, kariga li dam jokkupa sa din il-sena. Aktar kmini din is sena il-Papa Franġisku ħatal l-Monsignor Grek bħala Segretario Generali tas-Sinodu tal-Isfijiet, u wissa bħala membru fuq il-Kommissjoni Pontificia għal promozzjoni tal-Aqda fost l-Insara. Bek Monsignor Grek sej kollu vota biex jivvota fil-Konklavi. Intant flow il komment li għamel Moa News, il-kardinal elett Monsignor Mario Grek għal kifu għaj jinsab sorpris u ma kienx jafdan u sema man tħbibtiju. Sest naf ċemplu li minn Malta, kont għaddej fit triq u nirċivi telefonata man tkoppi ħbibtijaj. U li li il-papa kien għadu kif ħabba din il-nominam. Monsignor Grek għal-mana kif dan u għampen njiħor sabiex jiex il-ħajja saċerdotali tiju fil-knisja bris il-bnedmin u biex il-komunjoni tal-knisja tkompli il saxħax il li dan u għampen njiħor biex neħx il-fogazzjoni saċerdotali tijaj fil-knisja bris il-bnedmin. Faqda iktar mal-papa Francesco. Fuq Twitter il-Prem Ministru Roberta Bela ferraħ lil Mario Grek u għalli u għatjame l-poplu malti għawċi gburi. ċeħħaġa li għalaw koll il-għvern f-istqarrija fejżit jenattu koll li danu għanura għagħzer Maltin. Il-President ta' Malta Giorgio Vella u l-Kapta l oppożizzjoni Bernard Grek u koll ferħu l-Monsignor Mario Grek. Maħħom naqdet u l-Arci ta' Malta u dik fawdex. fist l-Partit Laburista u koll ferħu l-Mario Grek għaldin il-kariga u nota l-Papa Franċisku se jaħli l-Grek l fil-lista li tagħti dritt l-Monsignor Grek li dakinhar tal-konċistorju jindirizza dusija tiegħu fisem il polporati ġodda. Grek u wattilet kardinal għal Malta għawdex, wara Fabrizio Xiberrasta Ferrata li serva f'din il-kariga bej l-1818 u l-1843 u Prospero Grek li serva f'din il-kariga ta' kardinal bej l-2012 u l-2019.